Bonġur kulħadd, dalgħodu nixtieq il-video log qasira fejn se niddiskutu ftit aħbar li ħarġet il-bieraħ mill-kamp tal-Formula Wieħed u li ma hija pjaċevoli xejn dan għaliex it-tim tal-Williams mhux tal-li ħabbar illi għandu telf ta' 13 biljun lira sterlina iżda tal-li issa wkoll qiegħed ifittex li jew ibih it-tim jew ibih parti mit-tim. Bħala persuna li nħobb il-Formula Wieħed u li għandi għal-qalbi l-istorja tal-Formula Wieħed u li fuq kollox biex kelli nara wieħed mill-idoli tiegħi isir ċampjon tad-dinja qed nirreferi għal Damon Hill dan kelli nara appuntu fuq karozza Williams, din hija aħbar illi ikolli nagħmel li timlini xi ftit bid-dieqa. It-tim tal-Williams huwa tim illi huwa l-essenza tal-isport tagħna ħafna tiġrid sbieħ tagħna ħafna champions tad-dinja neskludu l-Damon Hill, Nigel Mansell, Alan Jones, Nelson Piquet li rebaħ kampjonat magħhom fis-87, Alain Prost li rebaħ il-kampjonat magħhom fit-93. Ġa semmejna wkoll 4 sewwieqa li għamlu parti essenzjali mill-istorja tal-Formula Wieħed u naħseb li ebda parti tarhom jieħu pjaċir li jarhom fis-sitwazzjoni li qegħdin. Is-sena l-oħra rajnihom l-aħħar, rajnihom maqtwajn minn kulħadd. Biss wieħed irid jammetti li saru wkoll ċertu deċiżjonijiet ħażina fuq il-kamp strateġiku li forsi anki swew biex dan it-tim minn Grove illum il-ġurnata qiegħed fejn qiegħed. Ma ninsewx pereżempju il-fatt li fl-2018 setgħu għajtu lil Robert Kubica iżda għajtu l Sergej Sirotkin minħabba deċiżjonijiet ta' flus. Kien hemm ħafna wkoll għajdu tuxnijat li Claire Williams ma tantx tidher adattata għat-tmexxija. Ir-riżultati li kienu wkoll skadenti ħafna f'dawn l-aħħar sentejn rajniju spiss fuq in-naħa ta' wara tal-grid u din hija s-sitwazzjoni li u forsi ħafna mill-kawżi li waslu biex it-tim tal-Williams illum qiegħed fejn qiegħed. Kien hemm min qal ukoll li setgħu aċċettaw l-offerta li darba mlulhom il-Mercedes biex ikunu il-B-team tagħhom. Dakinhar il-Williams ma aċċettawx u fil-ferma tiegħi naħseb li jagħmlu sew għaliex it-timijiet indipendenti għandna bżonnhom ukoll fil-Formula Wieħed u bħalissa bħal timijiet indipendenti kull ma tfadal huma appuntu l-istess Williams, għad tfadal il-McLaren, għad tfadal il-Haas u naħseb daqshekk għaliex l-Alfa Sauber qiegħda jibrendi dal-Alfa Romeo f'merger li rigwarda ż-żewġ kumpaniji. Wieħed jittamel forsi s-sitwazzjoni tal-Williams tissolva l-isem Williams u l-essenza u l-organizzazzjoni Williams tibqa' hemmhekk. Wieħed jittamel ukoll forsi jinqala xi ħadd li jista' jgħinhom joħorġu minn dawn il-problemi finanzjarji u li forsi jista' jtellagħhom naqra iżjed fil-grid bittama li din il-problema tissolva u li il-pandemija tal-coronavirus ma tħallinix nitilfu timijiet mill-Formula Wieħed għaliex ġa 10 huma ftit aħseb wara jekk ikollna inqas u mod speċjali jekk it-telf ta' timijiet ikun jinvolvi timijiet storiċi bħalma appuntu huma l-Williams. Inkitbu fuq dan iċ-channel YouTube, klik għamlu subscribe, inkitbu wkoll fuq il-paġna ta' Facebook ta' Antonello Sports Blog, segwu wkoll l-istazzjon li għandna fuq Twitch għal dawk li huma live gaming illi konna wkoll mal-ħbib tagħna ta' Velocity Esport Racing u mbagħad kif jgħidu għamlu li tridu. Il-ġurnata tajba ħbieb.